L-Awtorità tal-Ippjanar qalet li qed tipproponi li temenda l-ordni ta' visa żvilupp speċifikament għal klassi ta' servizzi pubbliċi biex jiġu simplifikati l-proċessi relatati ma' dawn is-servizzi. Filwaqt li l-klassi 5 tal-istess ordni diġà tirregola xogħlijiet infrastrutturali bħal netwerk ta' distribuzzjoni tal-ilma, tad-drenaġġ kif ukoll xogħlijiet tal-elettriku u tat-telekomunikazzjoni, l-Awtorità issa qed tipproponi li tinkludi l-bini ta' ċentri tad-distribuzzjoni tal-elettriku, substations ġodda u l-installazzjoni ta' tamir temporanju strutturi għal ġenerazzjoni ta' emerġenza għall-enerġija elettrika. Dan se jħaffef proġett relatati mal-aġġornament u l-manutenzjoni tal-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku, fejn 4 xhur ilu il-Gvern ħabbar li rdoppja l-investiment fl-infrastruttura tal-elettriku biex ma jkunx hemm dewmien ta' tali infrastruttura kritika permezz ta' dawn l-emendi proposti xogħlijiet bħal dawn jitqiesu bħala żvilupp permessibbli u għalhekk ikunu eżentati mill-ħtieġa li tiġi sottomessa applikazzjoni sħiħa għall-ippjanar tal-iżvilupp. Għalhekk l-Awtorità qed tistenna lill-pubbliku biex jissottometti kwalunkwe rappreżentanza dwar l-emendi proposti permezz ta' email fuq l-indirizz elettroniku dno.amendments@pa.org.mt. Is-sottomissjonijiet iridu jintbagħtu sa 2 ta' Jannar li ġej.